Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li pajjiżna ma jistax jibqa' sejjer hekk. Dikjarazzjoni li għamel għal sibt ieħor fuq ir-radju tiegħu. Ma nistax nibqgħu sejrin hekk, ta? Ma nistax nibqgħu sejrin hekk. Il-kap tal-Oppożizzjoni għal dan fl-istess ġimgħa li rapport tal-Kummissjoni Ewropea saħaq li fis-sentejn li ġejjin pajjiżna mistenni jara l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Din il-ġimgħa wkoll il-Eurostat qal ukoll li l-familji Maltin u Għawċin huma fost l-aktar sodisfatti b'ħajjithom u bil-qagħda finanzjarja tagħhom. Quddiem dan kollu Delija baqa' negattiv anki f'kollegament telefoniku ta' ftit minuti u ma ġerraħx il-fatt li għas-sena d-dieħla il-pensjonanti se jirċievu żieda oħra. Anzi illi qed jimlelek għajnek illi żiedek dawk €3. Dwar il-pensjonanti il-kap tal-Oppożizzjoni għal dan anki jekk fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena il-Gvern nefaq €21 miljun aktar mill-istess perjodu tas-sena l-oħra fuq il-pensjonijiet. Intant Adrian Delija kompla bl-attakk ukoll fuq il-Gvern fil-qasam ambjentali. Emmeċċa ta' snin ilu waħda wara l-oħra imkien meta jipprovaw isalvaw. Bħalma għamel fuq il-mina ta' bejn Malta u Għawdex fuq ir-radju tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni ħada qatta bla ħabel kontra l-mozzjoni tal-emerġenza għat-tibdil fil-klima li hu stess ivvota favurija fil-Parlament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.